tkellimna ħafna fuq speċjal esperjenza tal-individwu, xtaqt naqbad intu ukoll issa fuq l-istituzzjoni. Beraħ tkellimna ftit fuq Mount Carmel li jiena għandi li kieku xaħat jgħid li isma' xaħat li huwa qrib tiegħek ħajkollu jidħol Mount Carmel. Naħseb reazzjoni tiegħi tkun le. Ħansib mod ieħor. Taħseb li ġustifikata dil-istigma li hemm madwar dak l-isptar? Iva u le. Iva għax hemm settings li mhumiex aġġornati, li l-ambjent ma jelqakx, li wisq nies f'spazju żgħir. Le għax ħafna nies jitlu l-isptar, joħorġu jagħmlu ftit ġranet u jmorru tajjeb u hija life-changing experience anke l-aħjar. Hemm min jiġi traumatizzat ħabba l-ambjent, però ħafna nies hija xi ħaġa li taf tkun life saver. Tikkonsidra li ġol l-isptar ma jidħlu eluf ta' nies fis-sena jkun sejjer żball. Tikwota nies eżatt imma jidhirx 3,000 nies jitlu joħorġu mill-isptar kull sena. Ir-rata żiedet ħafna komparat ma' 2016-15 kien hemm qawża kbira fir-rata ta' admissions u discharges. Raġuni differenti, psychiatric unit kienet Mater Dei, il-bżonn żdied ħafna, kien hemm COVID li ħoloq destabilization kbira fis-sistema tagħna. Ġifieri, però l-isptar jew faċilità ta' saħħa mentali tista' tkun xi ħaġa sabiħa, xi ħaġa healthy, esperjenza fejn bniedem imur u ifiq u jkun aħjar. Infatti għandna dal-aħħar issa tranġat sala minnhom Admission Ward 4. Hija waħda mis-swali oriġinali tal-isptar meta nbena fl-1854 xi ħaġa li kienet lesta. U allura l-argument huwa binja l-qafas huwa antik, però sar upgrade fi xejn ta' barra minn hawn l-art sabiħa bħala hawnhekk, bibien tal-ok, żeba, spazju. F'din is-sala partikolari. U hemm il-kwiet, hemm il-paċi, ovvjament ikun hemm ikun qed disturbat kultant jgħid imma huwa mistenni fis-setting li hu. Naqset ta' ħafna illum hemm ħafna mozzi ta' kif tuħsib. U l-punt huwa li jista' jkollok u għandna star sabiħ dinjitus li qed toffri kura tajba. L-assessment tiegħek huwa li huwa sptar sabiħ u dinjitus. Li jista' jkun. Li jista' jkun sptar sabiħ u dinjitus. Mhuwiex għal anzi hemm partijiet li mhumiex. Però għax il-problema ta' policy kienet f'dal punt li l-impetus kienet bdew jaraw l-isptar bħala residenza kif kien fi żmien jekk tikkumpara ma' ħasserħ jew l-ingieret dak li l-lum wasal. Kafejo. No, dak wieħed. Ġibilna tnej kafej kjoġbu. Thank you. Dak li huwa St. Vincent de Paul. In-nies illum jikkompetu tipo jippreferu jmorru hemm għax hemmhekk għandek iktar medical care, hemm iktar nursing care. Jippreferu jmorru hemm as compared għall-anzjani. Għax St. Vincent de Paul tieb ħafna fis-servizz tiegħu qed ngħidu. Comparat ma' 20 years ago, dak kien minn niftakar kellu l-istess fami kelli t-tija tal-mamma kif kienet tibki għara ma tibatuni xem, l-istess reputazzjoni ta' Mount Carmel Hospital. Imma illum sar totalment differenti, jekk għandi relativ anzjani li hu vulnerabbli għandu bżonn mediċi, preferi jkun hemmhekk tjieb. Issa, nibqgħu naqra fuq. Nistgħu nagħmlu l-argument l-istess għal Mount Carmel Hospital. Li jista' jitjieb. Li jista' u għandu jitjieb u mhux ħaġa impossibbli, mhux xi ħaġa nagħmlu l-aħħar ta' dinja. Ma ġara, fis-sens. Għax l-impetus kien li mill-policy, ejja nagħlqu, ejja nċekknu l-isptar, għax kien hemm nies li ma kellhomx għalfejn jkunu ġo sptar, għax iktar kienu ġo bħala residenza. U dawk forsi bżonn tagħhom jindew aħjar ġo postijiet fil-komunità. Community homes u affarijiet. Dak li huma severely disabled bil-kondizzjoni. U allura nħallu l-isptar biss b'mod jieħu l-identità ta' sptar, mhux ta' residenza, fejn inti toffri kura akuta, issolvi l-problema and you move on. Imma l-ħajja qed sempliċi daqshekk, għax imbagħad kienu każijiet komplessi, kollok każijiet forensiċi fejn xi ħadd mill-qorti jinstab illi għamel crime taħt effett ta' problemi saħħa mentali u jiġi ordnat li ġo l-isptar għal tul ta' żmien
ħafna. Ġo sezzjoni forensika qed ngħidu? Ġo l-isptar. Il-problema tal-isptar ħadem m'għandniex section ġewwa l-isptar hemm il-parti tal-ħabs. Il-parti forensika tal-ħabs. Imma m'għandniex psychiatric forensic unit. Psychiatric Forensic Unit. Ma dik il-sezzjoni forensika dik x'inhi? Dik iktar tisejda prison service hija extension tal-ħabs. Fil-isptar. Fejjatu kura li minn għaddej minn diffikultajiet. Pero ovvjament għandek element forensiku fija, pero hemm l-argument u jsir ħafna postijiet oħra minn Malta fejn toħloq psychiatric forensic service għal dawn tip ta' sitwazzjonijiet. Ħareġġak lura il-parti tal-problem fej jekk qed nifhem sew naħseb li kien hemm dal-impetus biex l-isptar jiċkien. Jiċkien biex dak in-nies li għandhom bżonn m'għandhom jkunu fl-isptar jkunu fil-komunità li kienet ħaġa tajba. Però qisu l-effort intefa' kollu hemmhekk. U ma tfejniex imbagħad effort biex niżviluppaw il-parti akuta tal-isptar. Però minkejja li mill-impetus kien li nies jitilqu minn hemmhekk u speċjal mors bruħhom fil-komunità, l-affarijiet li nisma' jien għalmenu hija li għatem swali li huma overpopulated, per eżempju, jew excessively densely populated, li għandek ħaddiema li mhux qed ilaħqu, per eżempju. Eżatt, inti f'daqqa waħda kellek ħanivvinta 10 swali. Sewa. U sa għandek 5. Plus li l-admissions żdiedu ħafna għas kien projected naħseb il-policy makers li jżidu daqshekk. Allura inti issa għandek inqas spazju għal iktar nies biktar problemi akuti. Ġifieri hemm partijiet tal-isptar li mhux qed nużaw. Ma per partijiet tal-isptar ma ntużawx, huma kundannati strutturalment fi biċċiet twaqqgħu. Però f'xi punt kien hemm din l-istqarrija li dal-isptar ħan investu fih 30 miljun euro f'meda ta' 6 snin, ħajkun hemm 5 miljun euro fis-sena. F'2018 kien Chris Fern li qara din ħaġa. Sa fejna fien immaterjalizza pagament ta' darba ta' 5 miljun euro li għalija saret xi sala. Probably li saret ngħidlek jiena. Jista' jkun, minix ċert. Sewwa. Probably li sal imma. Però il-pjata tal-flus ma ġewx għax qisu hemm ħafna driving forces differenti u mbagħad f'Mejju ingħat li l-isptar ħajnagħlaq u mbagħad ħareġ tender f'Ġunju minn għalija biex isir xi renovation ta' sala oħra. Qisu hemm ħafna conflicting messages u nuqqas ta' direzzjoni. Għandek kurrenti differenti li mhumiex koherenti. Mhux kollha din jagħmlu mhux qed jaqgħu taħt viżjoni waħda li anqas hija spjegabbli lil min qed ħares li minn barra, forsi minnu policy maker minn ġewwa, forsi għandhom l-idejat tagħhom u l-viżjoni tagħhom. Però jien nitkellem għalija li jiena qed ngħix hemm l-esperjenza kuljum. Ma nafx eżattament qisu hemm ħafna forzi. Ma titkellimx magħhom inti. Ma jkollokx, jina l-enerġija tiegħi tmur kollha fuq clinical service. Ma diċ għaxan jgħat taffetwa l-clinical service fl-axħar mill-axħar. Hemm diskussjonijiet għaddejjin, però jkun hemm dak is-sens ta' fl-axħar mill-axħar inti toffri l-fema, però m'intix decision maker. Allura toħloq dak kultant sens ta' frustrazzjoni kbira, eżempju proġetti kienu mbagħad li l-isptar akut isir jew probabli se jsir fil-viġilanzi ta' l-isptar Mater Dei. U tagħmel ħafna sens u konna mbagħad laqgħuna mal-periti u diskutejna l-affarijiet għandu jsir. U mbagħad minħabba problema li nqalat bħala aċċess tas-sajt għall-isptar prinċipali kellhom ibidlu kollox. Allura terġa' bidu. U dawet ngħidu meetings ta' ħafna sigħat, ħafna opinjoni, ħafna diskussjonijiet, toħloq dak is-sens ta' jisu enwi, dak is-sens ta' tipo fejn ħammorru meta ħadd tiġi l-biċċa xogħol. U nies ovvjament isaqsuk, u nies jaħsbu li inti personalment responsabbli li titaba sens ta' you're not doing a good enough job għax is-servizz huwa mhux kif għandu jkun. Ġifieri toħloq dak frustrazzjoni enormi. Għalik x'għandu jsir? Jittir xi ħaġa. Tajjeb, step 1. Do something. Do something. Full stop. Step 2. Step 2, hemm il-modell passa proġettat li ħajsir isptar akut viċin Mater Dei. Hija idea tajba. Fej akut tfisser li jekk jiena jew tifel tiegħi daħal l-isptar Mater Dei problema psikjatrika ġi cleared minna medika, mort ġo sala ġo l-buildings ta' Mater Dei li ħajkun parti integra minn Mater Dei, għamilt hemm il-ġranet li kien hemm bżonn
Yeah. Mbagħad tmur lura d-dar. Mbagħad mid-dar ħad tkun segwit fil-komunità. Issa mbagħad hemm diskussjoni dwar x'modelli ta' kura hemm. Tista' biplak l-isptar għandu jarak ukoll fil-komunità. Yeah. Hemm biżejjed riżorsi, so dik diskussjoni se nitkellmu fuqha wara. Imma l-idea li jkollok sptar akut ma' mater data ma' ħafna sens. Right. Għax inti fl-aħħar mill-aħħar psikiatrija wkoll hija professjoni medika u trid aċċess għal kollegi mediċi tiegħek kemm in terms ta' radiology, in terms ta' testijiet, in terms ta' diskussjoni, in terms ta' qsim ta' idejat. Isu dik l-idea li tkun iżolat f'sajt oħra toħloq ċertu perċezzjoni ta' isolation. Imma issa dak is-sajt illi ġi earmarked, qed ngħidu li mhux se jintuża għax ġi earmarked sajt ieħor. Però d-earmarked sajt ieħor li jekk huwa l-każ jerġgħu aktar komdu u aktar tajjeb fejn ġi earmarked. Għax huwa aktar aċċessibbli. Iktar aċċessibbli, iktar viċin, so dik kieku problem inqas. Jalla ma niltaqgħux sena oħra u tgħid li Inbidlu pjanijiet. Inbidlu l-pjanijiet jew ma bdejniex. So, fi dik tkun parti. Hija draining għalik dil-ħaġa. Toħloq sens ta' helplessness u li kemm ħaddum tgħid l-istess affarijiet u kemm ħaddum u bat ma jsir xejn u kemm ħaddum tara nies taf ikunu frustrati u inti se qed tibqa' unflinching quddiem dik l-uġieħ. Hemm parti minni li tajt li ċertu laxkezza forsi, mhux laxkezza, jew nuqqas ta' impetus biex isir xi ħaġa. L-sefer. Ġejja forsi wkoll mill-fatt li n-nies li fl-aħħar mill-aħħar l-end users li fl-aħħar mill-aħħar qed ibatu huma nies li fis-soċjetà saċ m'għandhomx daqshekk leħen. Mi perċezzjoni totalment ħażina u żbaljata għax inti fl-aħħar mill-aħħar jekk qed toħloq network xibka ta' protection għas-soċjetà tiegħek, ix-xibka ma jistax ikollok toqob ġo fija. Jekk nimmaġinaw li dinna x-xibka ta' protection tagħna. Sawa. Jekk inti għandek servizz kritiku li fih toqba, allura jiena għandi u tgħidli nippreferi nżomm it-tifel tiegħi suicide lid-dar ħanoqgħod miegħu ħin kollu jiena. Sewa, ara x'kost miskin għalija wkoll. Se jaf tagħmilha xort anke kemm sptar tajjeb jaf tippreferi tagħmilha wkoll dik il-għażla tagħha. Imma ara x'kosta lija fuq livell emozjonali, fuq livell ta' ansjetà, fuq livell ta' f'daqqa waħda titieqaf taħdem, titieqaf minn ħajjitha biex jekk mhux qed nagħmluhom biżżejjed support, mhux qed nafetħu l-individwu ma' network sieħa tal-madwar. U dawn mhux qed ngħidu każ jew tnejn fis-sena, dawn qed ngħidu thousands. Ix-xibka ma jistax ikollha toqob. Qed nipprova nsib speċjal raġuni tajba għalfejn jieni li nsegwi dawn l-affarijiet mid-2018 din niftakar din is-sejħa u niftakar nimpoġġi ma' ċertu psikjatri u kont nistellhom l-uffiċċju tiegħi biex jispjegaw li x'inhu jiġri u mbagħad isu metet fuqhom u mbagħad smajt li saret din is-sala tal-5 miljuni. U l-fatt li essenzjalment qed tkolli l-istess konverzazzjoni li kelli ma' dawn in-nies 6 snin ilu illum. U nipprova nirrazzjonalizza. Dina jekk tħares lejn Malta bħala stat. Sewa fi dan għall-bini jekk tmur lura l-history tal-strutturi ta' mental health f'Malta, kellek qabel l-ewwel l-isptar tal-ospedalieri, il-bed, fejn parti mill-basement tal-MCC, dar il-Mediterran. Fejn dak il-sala kbira, dak il-isptar forefront f'dak iż-żmien kien xata groundbreaking. U kien hemm section ovvjament taħt l-art għax il-mental health tekki fejn kienu jissakru msiken in-nies. So dik mbagħad imxejna għall-Villa Franconi. Sewa li llum bad isejħa Frankuni. Allura Furjana. tiġi il-moniker ta' Frankuni, sejjer Frankuni li bad l-isem ittieħed ħattar tal-ovalja il-post baqa' l-Furjana. Mbagħad fl-1854-55 meta kien propri gvernatur Ingliż li kien ikkommissjona l-bini ta' l-institution għal mental health. Malta bħala stat indipendenti, Malta ħielsa ma investitx b'ħafna iktar fis-strutturi. Malta fidi Maltin ma ħadix dik ir-responsabilità biex tibni institution jew
strutturi għal-inqas bħala patient. So bdejna ħafna bħala komunità bdejna ħafna servizzi, mhux qed inkun ferjena li ngħid ma Tgħid li ma sar xejn. għax hija passata kbira. Però strutturalment bħala ħafna drabi aħna nimxu bl-imaġi, bl-ikonografija. U l-image ta' psikiatrija f'Malta huwa bini Mount Carmel, Monte Carmeli, li għat tabella xin tidħol fil-faċċata bl-irħam Asylum for the Insane, da miktub hemmhekk. Do you feel like that's damaging? It's heritage. Li kollok xaġa il-lingwa li nużaw. Darba kellna konversazzjoni għanti. Miegħek fuq għaxina nħobb ngħid. Pittost aġir skizofreniku da. Miegħek kelli dik il-konversazzjoni. Protesta miegħek jiena qed ingirgirli. Kelli xi podcast minnu. Nuża ħafna nuża li ta' skizofreniku. Taħseb li hija stigmatizing li tuża klim bħal insane. Skont kif taħodha. Ħu l-istorja Amerikana u l-relazzjoni mal-slavery. Sawa, I mean, jekk qed mu jiswa l-muntata ta' cancel culture u jisu qatt maġratu ħażina u nitkellem kollox m'għandux kasu. Hija part integra mill-istorja tagħna. U jekk mhux ħanifhmu minn fejn ġejna, ħanitilfu l-bearings ta' fejn jridu mmorru. Sewa, firri mhux ħanejt kisser u neħħi imma adatta. Kopja ma' conversation kena qabel għamlu aħjar darba kelli konferenza meta konna psychiatric trainees Svizzera kienet. Svizzera. Kulħadd jaf li post senjur u għandu ħafna riżorsi. U konna għamlu għadġu sptar li kien l-istess bin ta' imbena meta imbena l-isptar tagħna. U dan adattawh, ovvjament bżonn tal-lum. Firri flok bibin imsakrin, għandek bibin taħġi x'awtomatik jiftaħu jagħlaq sewa. Jekk aħna din nagħmlu qed nitkellimna xi ħadd senior fil-ġnien, qegħdin nitkellmu u ħdejna ġi ħadd li kien pazjent u daħal fil-conversation. U it was very enlightening l-affari fil-sens. Ġifieri hija nistgħu niftħu fl-eluq tagħna stess. M'għandix għalfejn nerġgħu kollox neġibni kollox mill-biżunett biex nuri kemm jien bravu u kemm post tont kien ħażin li saħan kisser kollox. Tista' tuż approach iktar intelligenti u l-istess strutturi sbieħ li għandek għax għandek bini sabiħ immens fuq livell storiku, tużaħ b'mod għal saħħa mentali kollha, anke taf toffri postijiet għal NGOs jaħdmu fil-mental health u tihom office space hemmhekk, flok jqogħdu jikru jħallsu eluf ta' flus, tgħid l-istat qed jgħinhom dak il-mod. U huma toħloq komunità ta' support għas-saħħa mentali bħal administration. Għalfejn għandek tillimita biss għal clinical service. U l-acute services huma xorta Mater Dei u bżonn aktar long term care, għandu bżonn rehabilitation, għandu bżonn forensic service, addiction rehab service. Qed toffri hemmhekk u toffri struttura li toffri toħloq komunità ta' support u qed tgħin NGOs fl-istess ħin. Hemm tantx tagħmel. X'ħan nagħmlu? Ħan naqbdu nagħlqu intuħ kontrattur jagħmlu nursing home oħra u daqshekk tant nursing homes. Ħamin nafu anke tur gerontology sa 2050 jekk nibqgħu sejrin hekk l-ammont anzjani ħajġi jibda jonqos. Ħan spiċċaw b'ħafna homes mbagħad jiġu redundant. Ma jaraw x'jagħmlu ma dak iż-żmien bihom. Imma ma jistax nibqgħu ngħidu nursing homes għax il-popolazzjoni it's aging, però ħatasal f'punt fejn l-ammont anzjani ħajjonqos ukoll. Xi jridu naħsbu naqra anke bil-lenti ta' 20-30 sena oħra se jiġri. Ambizzjuż inti. Le għandek raġun li daqqa ġejja mill-istatement tiegħek. Daqqa ġejja mill-fatt li jinsibuha diffiċli ħafna naħsbu long term. This idea of planning hija xaġa li lilna insibu ħafna diffikultà fiha. Rrid insaqsik l-aħħar ħaġa fuq l-idea tal-istituzzjoni ta' li jkollna sptar ma' ġenb Mater Dei. Li qed nifhem da vuol diri ovvjament il-pazjenti li uħud minnhom bħalissa qegħdin Mount Carmel kieku jsibu ruhom hemmhekk din Mater Dei. Hemm xi tip ta' averżjoni lejn dik l-idea li jkun hemm nies li huma ħafna nies in ġenerali, professjonisti, policy makers m'għandhom l-ebda problema, anzi jinsistu li mental health ikollha parity ma' physical health.
għalfejn għandina ħossib il-fut tiegħi f'ċertu post u l-mux tiegħi f'post totalment differenti. Hija xorta l-istess ġisem fl-aħħar mill-aħħar. Ikun hemm professjonisti u policy makers li huma aktar miopiċi u forsi qatt ma ħadmu ġo mental health jew qatt ma tkellmu jew qatt ma ġew ejja ħara hija x'inhi l-esperjenza. Tafint dawn fl-aħħar mill-aħħar u li ħutna aħna. Għalfejn naħbu għal il-dan nies? Ma naħsux naħbu għom ta' Le, għax inti għatli, ma' inti l għatli anka taħt il-dar il-Mediterran, ma' nitfawom taħt. Għalfejn, xtaqna ma' narawomx. Għax dak iż-żmien, f'tinsiex ma kienx hemm il-mezzi ta' teknoloġija biex tgħin inklużi medicina appropriata u kollox. Allura li ħassra l-uniku trattament ta' xaħat li għat f'mania jew xaħat li għat behavior disorganized ħafna u għali talaq fizikament u endure strain u għara x'biża toħlo għara kemm esperjenza kera tara nis li tħobb jew inti stess marbut u għastaf għalfej ma mħiċ ħażin għalfej irbatni ma nindonax li għat f'mina jina nkun enerġetik u kosni tajjeb u għatnajjet u disruptive immens u jafkun perikolus. Ġiri minnem ġeja il-bicċa u forsi hija carry over ta' dik l-esperienza ta' kizmin u li ħat iġi tlobni sigaretti u ħat iġi tlobni mux dik il-realtà. Il-bidliet li kien hemm Mount Carmel rigward il-psikjatrija, tista' tispjega l-opinjoni tiegħek fuq din il-bidla? Li kien hemm bidla importanti, u sabit li Robert, li qabel kienet li jekk jiena psikjatra u daħal xaħat taħt il-kura tiegħi l-isptar. Sawa. Once li trid discharge mill-isptar fil-komunità, konna klinik fil-komunità u nkun kollok l-istess follow-up mill-istess team. Konna rajna, jew kienu rawx mxina xina ġejt wara fil-verità, illi fil-waqt dak il-modell jaħdem ħafna biex toffri kontinuità u toffri bridging. Minnaħa l-oħra kien spiċċajna li tabib qed jispiċċa jkun l-isptar, eżempju darba fil-ġimgħa biss, għax bada tmur fil-community clinics, allura jekk daħal l-isptar issa flok qed jara t-tim mod regolar ħafna, qed jaraw eżempju fil-ġimgħa biss. U dik tawwal ħafna l-admission. Infatti mindu bidel il-modell u għandna teams dedikati għall-acute care fl-isptar u teams dedikati għall-komunità. Il-hospital stay saret ħafna fej qabel dak li jkun dum ġimgħat. Issa ħafna drabi kwistjoni ta' ġranet. Mux qabel ta' l-istigma tħat Mount Carmel minn iftan uħraġ. On average persona ta' 7 days, 10 days. Anken u titla. Firri, it's a very short stay, and that's our problemi there and then. Ta' l-ideja, let's go back to society, nkomplu bil-ħajja u nkunu ta' healthy areas. Imma l-kritiki li mbagħad it-kuratek jekk tmur fil-komunità, ħaġi transfer dal-team ieħor. Għallu t-terġa tibda jisu kollox bidu. Firri, realment konna biżejjed riżorsi, imma. Hija kwistjoni ta' flus li m'għandniex riżorsi. Hija kwistjoni ta' pratiċità wkoll għax fil-verità kemm ma tistax jisek tinqasam fil-biċċa. Jekk toffri servizz speċjalizzat ħafna f'dipartiment. Imbagħad il-bżonn fil-komunità problema differenti u teams jinbnew ma differenti. Jekk tħadd tispeċjalizza il-kost u għalli mbagħad ħadd titlef ċertu overarching aims. Mela tlaqna?